Vladimir Spuzanov, żagħżugħ 24 sena minn Latvja, tresa il-qorti akkużat bil-qtil involontarju ta' Luke Klus. Klus, żagħżugħ Olandiż 20 sena li tilef ħajtu minn il-ġimgħa filgħodu f'dak li huwa maħsub hit and run. Puzanovs li ċaħat l-akkużi li kienet isuq taħt l-effett tal-alkohol u li bissewqan negliġenti u eċċessiv tiegħu ikkawża l-mewt ta' żagħżugħ Olandiż ingħata l-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' €2,000 garanzija personali ta' €8,000. Kien fissjat bikrin tal-ġimgħa filgħodu għal ħabta tal-erba' meta l-pulizija ġiet informata li kien hemm bżonn l-assistenza tagħha fit-Triq Sant'Andrija f'San Ġiljan. Kien hemmhekk li sabet li żagħżugħ mitluq ferud bidmija fejn isejjed mal-ewwel ambulanza. Iżda sfortunatament iż-żagħżugħ kien iċċertifikat mejjed fuq il-post. Il-vettura li allegatament laqtet lil vittma u telqet minn fuq il-post, Hyundai i10, instabet ipparkjata ftit tassijat wara mal-promenat Sabir Żebbuġa. Bil-każ ġie informat il-Maġistrat Salassa li ordna li ssir inkjesta u ħatar diversi esperti biex jassistuh filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin.